Qegħdin running late. Kienet din ir-risposta li tatna Shadow Minister Marta Sportelli meta staqsina għaliex binja ta' appartamenti legali li mbniet fuq art pubblika spiċċat inbiegħet għal kważi nofs il-prezz tal-valur propju tagħha lil min għamilha. Dan meta skont żewġ deċiżjonijiet tal-qorti kellha titwaqqa'. It-tweġiba ta' Portelli ma kellax taqsam xejn mal-mistoqsija tagħna. Ġennis, palma taf inti aħna għadna kif ippreżentajna mozzjoni fuq it-traffiku. Taf ukoll li qegħdin running late għas-seduta u staqsejtek partikolarment jekk il-mistoqsijiet tiegħek humiex fuq din il-mozzjoni. U allura nippreferi li nidħol ħalli nkompli nagħmel id-dmir. Kont ilħaq tweġibni. Fuq ġewwa l-Parlament milli wieġeb dal-mistoqsija. Ma taħsibx li tibgħat messaġġ ħażin ħafna di? Grazzi Jakob, thank you. Il-binja fil-bajja ta' Spinola f'San Ġiljan imbigħet għal kważi nofs il-prezz li kienet stmata wara mossa tad-Dipartiment tal-Artijiet biex spiċċa mar minn fuq minn għamel żvilupp illegali. Dan għax id-Dipartiment tal-Artijiet ħarġet l-art b'sejħa pubblika minflok għamel kif qalet il-qorti u waqqet il-binja. Dak iż-żmien li ttieħdet id-deċiżjoni politikament responsabbli mid-Dipartiment tal-Artijiet kien hemm ix-Shadow Minister Stonja Fenek u Jason Azzopardi. Fil-fatt kien Jason Azzopardi li firma biex l-art tinbih għal 525,000 euro minflok id-950,000 euro li stama oriġinarjament id-Dipartiment tal-Artijiet. Marta Sportelli u David Aġus laħqu ħarbu l-bot qabel staqsejna jekk talbux spjegazzjoni għall-aġir ta' dak li għadu kollega tagħhom.